Jirriżulta li aktar turisti li żaru pajjiżna fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena għadu flukandi ta' lussu meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Dan anke jekk il-prezzijiet ta' akkomodazzjoni simili wkoll żdiedu f'perjodu ta' sena. F'konferenza mtella tlieta filgħodu mill-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Ristoranti l-MHRA b'kollaborazzjoni mal-Bank of Valletta u Deloitte sar magħruf li kif it-turisti li jażlu lukandi ta' 5 u 4 stidel waqt il-btala tagħhom f'pajjiżna laħaq 52.5% u 70% rispettivament. Iż-żewġ kategoriji rreġistraw żidiet fuq l-istess perjodu s-sena li għaddiet, dan anke jekk il-prezz għal kull lejl flukanda ta' 5 stidel kien medja ta' €146 jew 5.6% iżjed mill-2024, waqt li dak flukanda ta' 4 stidel żdied b'7% għal medja ta' €60. Dan jirrifletti viżjoni ta' gvern li permezz tal-Awtorità Maltija t-Turiżmu u l-MTA qed ikompli jinvesti f'iżjed turiżmu ta' kwalità. Waqt istess konferenza tal-MHRA id-Deputat Prim Ministru Ian Borg li hu korresponsabbli mit-turiżmu qal li l-industrija tat-turiżmu f'pajjiżna tkompli turi riżultati pożittivi u qed tirkupra brat aħjar minn ħafna destinazzjonijiet oħrajn. Madankollu tenna li l-ħidma trid tkompli favur sostenibilità u kwalità akbar fis-settur kollu, hekk kif il-viżjoni tal-Gvern fit-turiżmu hi li dan ikun ibbażat fuq esperjenzi awtentiċi ta' valuroli jirrispettaw l-ambjent naturali u kulturali tagħna. Dan kif elenkat fil-Viżjoni Malta 2050 u fl-Istrateġija t-Turiżmu sal-2030, Dr. Borg qal li b'konnettività aktar b'saħħitha marketing iffokatu firxa ta' esperjenzi uniċi, Malta qed jirnexxiela tattir iżjed viżitaturi ta' kwalità li jfittxu esperjenzi memorabbli.